Inselm ilkom, xse niskopru illum f'minuta? Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar sejba pjuttost riċenti illi issorprendiet lil ħafna nies, speċjalment il dawk illi studjaw dwarha u ġvera, se nkunu qegħdin nitkellmu dwar arzella partikolari illi għandha età naħseb ma tantx ħadd tkun qegħdin tistennew kemm jista' jkollha età din l-arzella, eħa naraw. Żmien ilu, William Shakespeare kien qed jikteb diversi reċti u traġedji. Fl-istess żmien, Caravaggio kien qed iżejjen Ruma b'ħafna arti sabiħa. Dan qed ngħidu xi 400 sena ilu u proprju f'dak iż-żmien twieldet Arzella illi inġabret dan l-aħħar fl-Oċean Atlantiku. Unstabet li għadha ħajja. Din l-Arzella ġiet investigata f'Università Ingliża apposta illi tiffoka fuq ħlejjaq tal-baħar. Arzella ikunu jafu kemm għandha żmien billi josservaw u jgħoddu iċriki fil-qoxra tagħha permezz ta' mikroskopju. Il-qoxra ta' dawn il-molluski tikber biss fis-sajf meta l-baħar ikun saħan u meta l-Arzella ssib aktar x'tiekol. Studjużi jużaw il-forom u ċriki fil-qxur tal-Arzell biex jiksbu informazzjoni dwar il-bdil fil-klima matul is-sekli li għaddew. Sfortunatament għal din l-Arzella partikolari, sakemm stabbilixxew l-età tagħha billi fetħula l-qoxra il-laħam tagħha ġi mormi. Kint minn naqra ikrah għal din l-Arzella wara 4 sekli ma tagħmel xejn u ma tagħti fastidju lil ħadd fil-qiegħ tal-oċean. Il-ħajja kwieta u kalma tal-Arzell probabbilment huwa s-sigriet għal età daqshekk twila. Riċerkaturi għadhom iridu jsibu kampjuni simili biex ikomplu jistudjaw kif dawn il-molluski jgħixu daqshekk fit-tul mingħajr ma jitilfu s-saħħa mill-muskoli tagħhom, mingħajr ma jaqbadhom il-mard bħal kanċer u mingħajr ma tiġi effettwata s-sistema tan-nervituri tagħhom. Mela meta tkunu qed tiklu xi platt spaghetti bil-frott tal-baħar, jista' jkun li dawk l-Arzell li jkollkom mal-spaghetti għandhom età illi lanqas biss tkunu qegħdin tobsru. U bekk illum tkellimna dwar din l-Arzella partikolari ta' 400 sena illi jaħasra biex studjaw fuq spiċċaw qatluha u ġvera, ma kultant biex tagħmel xi ħaġa trid tagħmel il-ħsara wkoll. Mela nispera li sibtu din l-informazzjoni interessanti, jiena nagħmel appuntament magħkom għal qagħda biex qagħda nkun qegħdin nitkellmu dwar xi ħaġa oħra interessanti. Niltaqgħu.